Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-ħnina tal-Missier, is-slim ta' Sidna Ġesu Kristu u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Ħut jeżis wasalna fit-tmiem din is-sena ta' Ġublew. Kien żmien straordinarju ta' grazzja u ħnina. Matul din l-Ewkaristija nollu leħinna lejn il-Missier, finnu ta' tifħir u ta' ratti l-ħajr, għall-lotjiet li hu għanjina bihom. Għal darb'oħra, qabel nersqu lejn il-misteri qaddisa, ejjew nitolbu l-balzmu ifuħ tal-ħnina tal-Missier. Fil-waqt li narfu li aħna midinbin u naħfru lil xulxin minn qalbna. Intridna nafru lil xulxin qabel nersqu lejn l-art tal-tiegħek. Inti firt lil-midinbin, x'kien kont imdendel mas-salib. Kriste, Inti avdajt il-Ministeru ta' rikonċiljazzjoni fidejn il-Knisja tiegħek. Gloria in excelsis Deo. Laudamus te. Adoramus te. Gratias agimus tibi,
propter maniam gloriam tuam. Domine Filii unigenite, Iesu Christe. Qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Tu solus Dominus, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen. Nitolbu O Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti rid tiġġedded kollox fi bnek il-għażiż, is-Sultan tal-ħolqien kollu. Fit-tiba tiegħek atina li ħlejjaq kollha meħlusa mill-jasar tad-dnub, jaqdu lil kobor tiegħek u jfaħruk għal dejjem. Bibne Ġesu Kristu sidna li Alla, u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mit-tieni ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien, it-tribujiet kollha ta' Iżrael ġew għand David f'Hebron u qalulu: Arana, għadmek u laħmek aħna. Fl-imoddi, meta Sawl kien sultan fuqna, kont int li toħroġ lill-Iżrael għall-gwerra u ġibhom lura u l-mulej qallek: Int għattira l-poplu tiegħi u tkun prinċep fuq Iżrael. U xjuħ kollha ta' Iżrael ġew għand is-Sultan f'Hebron, u s-Sultan David għamel patt magħhom f'Hebron quddiem il-mulej, u lil David dilkuh sultan fuq Iżrael. Il-kelma tal-mulej. Fraħt meta qaluli sejrin f'dar il-mulej, diġà qegħdin riġlejja fi bwiebek Ġerusalemm.
Ġerusalem bibnija bħal belt, maquda ħaġa waħda, leja t-tribujiet jitilgħu, it-tribujiet tal-mulej. Biex skont liġi ta' Iżrael ifaħru isem il-mulej, għax hemm twaqfu t-tronijiet tal-ħaq, it-tronijiet tad-dar ta' David. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lil Kolossin. Ħuti, irroddu ħar lil missier li għamilkom denji li tissieħbu fil-wirt tal-qaddisin fis-saltna tad-dawl. U ħelisna mill-ħakma tad-dlam u daħħalna fis-saltna ta' Ibnu l-Maħbub li bih għandna l-fidwa, il-maħfra tad-nubiet. U ġbija ta' Alla li ma jidirx, il-kbir fost il-ħlejjaq kollha, għax fih kien maħluq kollox fis-sema u fl-art, dak kollu li jidher u dak kollu li ma jidirx, troni u ħakmiet, prinċipati u setat. Kollox bih u għalih kien maħluq, u li hu qabel kollox, u kollox fih qiegħed iżomm. U r-ras tal-ġisem li hu l-Knisja, u li hu l-bidu, il-kbir li qam mill-imwiet, sabiex ikunu l-ewwel f'kollox. Hekk Alla oġbu li tammar fih il-milja kollha, bih Alla oġbu jerġa' jħabbeb kollox miegħu, bid-demm tiegħu, mixerred fuq is-salib, ġib islim permezz tiegħu fis-sema u fl-art. Il-kelma tal-mulej. Imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, imbierka s-saltna li ġejja ta' David missierna. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien wara li salbu lil Ġesu, il-poplu waqaf hemm iħares. Waqt li l-kapijiet bdew jiddieħku b'Ġesu u jgħidu, salva lill-oħrajn, ħaj salva lilu nnifsu jekk dan hu l-Messija, il-maħtur ta' Alla. Is-suldati wkoll bdew jgħadduh biż-żmien u resqu lejh newlulu mbit qares u qalulu, jekk inti s-sultan tal-Lut salva lilek innifsek. Fuq rasu kien hemm ukoll kitba li kienet tgħid, dan huwa s-sultan tal-Lut. Wieħed mill-ħatjin li kienu msalbin miegħu beda jgħajru u jgħidlu, int m'intix il-Messija, salva lilek innifsek u lilna. Imma qabes ieħor ċanfru u qallu, anqas minn Alla int ma tibża, int li qiegħed taħt l-istess kundanna.
tagħna hija ġusta tassew għax qegħdin nieħdu li ħaqna ta' kull ma milna, imma dan m'għamel xejn ħażin. Imbagħad qal Ġesu, ftakar fija meta tidħol fis-saltna tiegħek. U Ġesu wieġbu, tassew ngħidlek, illum tkun fil-ġenna miegħi. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu tal-lum mażul b'mod li żjed xieraq u providenzjali għal festa solenni ta' Sidna Ġesu Kristu, Sultan tal-ħolqien kollu, dan il-Vanġelu li għadna kemm smajna. Ifakkarna fix-xena li aħna nafuha ħafna, niċċelebrawha fil-ġimgħa l-kbira ta' kull sena b'mod li żjed solenni. U f'din ix-xena hemm diversi kategoriji ta' nies. L-ewwel li ma jsemmi Luqa l-Evanġelista fil-kapitlu 23 huwa l-poplu. U jgħid wara li salbu lil Ġesu, il-poplu waqaf hemm iħares. Isemmi wkoll il-kapijiet, is-soldati, il-kriminali li issalbu ma' Ġesu. Imma l-protagonista vera jibqa' Ġesu innifsu. Il-mistoqsija li rridu nagħmlu jiena u inti u aħna bħala Knisja f'Malta llejla hija mistoqsija li jgħallmuna l-qaddisin kull meta jimmeditaw xi paġna mill-Vanġelu. Iqisu ftit il-protagonisti tal-paġna u jgħidu jiena. Liema atteġġjament se nieħu quddiem dal-avveniment? Liema sentimenti se jqanqal il-mulej fil-qalb tiegħi? Il-poplu waqaf hemm iħares. X'inhija din il-ħarsa tal-poplu lejn Ġesu imsallab waqt li l-kapijiet bdew jiddieħku bih? Tista' tkun ħarsa ta' min iħossu kompliċi. Ftit qabel Pilatu kien poġġa għażla quddiem il-poplu. Il-min tridu l-insalva? Il-Ġesu ta' Nażaret jew il-Barabba? Kien referendum dak u għażlu lil Barabba. Tista' tkun ħarsa ta' poplu
li huwa maħkum mill-biża'. Ittamaw f'lider li jkun il-messija politiku u wara fiex wasal. Imsallab bħal kriminal. U allura hemm il-biża' mill-poter kemm reliġjuż u kemm politiku li lil Ġesu ikkundannah. Wara kollox il-kapijiet talbu lil Pilatu aħna m'għandniex il-qawwa li noqtluh, inti tikkundannah għal-mewt. U l-poplu iħares u jara din it-traġedja ta' abbuż, ta' poter u ta' inġustizzja. Il-poplu waqaf hemm iħares. Jista' jkun li din il-ħarsa hija ħarsa ta' min jgħid mhux aħjar nitbedu ftit minn dan il-falliment totali, aħna konna nittamaw fih, imma ma rnexxilniex. Aħna wkoll ta' fil-ġimgħa l-kbira huma għaddejjin l-istatwi li tant inqimu inħarsu. Illum irridu mill-ħarsa ngħaddu għal proponiment. Il-fidi tagħna mhuwiex fidi tal-vwajjer ta' dak li ħares biss, ta' dak li skont l-istaġun issa ġej il-miliet, nibdew inżejnu t-toroq tagħna, nifirħu, kultant taqas inkunu nafu eżattament għaliex qegħdin nifirħu, għax hekk il-miliet neħilu l-mulej Ġesu x'jibqalu? Sokor u tbaħrit u nfiq. U hekk ukoll lajt. Tantu hekk li aħna ħloqna biex inħarsu ma narawx, tħoħna personaġġi mitiċi li minflok jgħinuna naslu lejn Ġesu kultant ibeduna qed ngħid Father Christmas jien. Addirittura issa il-mara tiegħu Merry Christmas ukoll. Jew inkella l-Easter Bunny huma kollha affarijiet li anke l-itfal tagħna nimlewlhom rashom bihom daw. Imma l-qofol tal-misteru li qed niċċelebraw inħarsu lejh u donnu bħall-ilma fuq il-papri jinżel u jiżloq. Illum irridu nitolbu il-ħnina tal-mulej biex il-ħarsa tagħna tkun ħarsa iżjed profonda, ħarsa li timpenjana, ħarsa li tqanqal il-qalb. Il-kapijiet, is-soldati u wieħed mill-kriminali lil Ġesu ittentawh jinżel minn fuq is-salib. Salva lill-oħrajn, ħajsalva lilu nnifsu jekk dan u l-Messija il-maħtur ta' Alla jgħidu l-kapijiet reliġjużi. Is-soldati bdew jgħadduh biżmien, resqu lejh, newlulhom bitqares u qalulu jekk inti s-sultan tal-Lut, salva lilek innifsek. Iż-żewġ tentazzjonijiet iħarsu lejn Ġesu b'mod differenti. Il-kapijiet tal-Lut isemmu li huwa l-Messija. Is-soldati, ir-rappreżentanti tal-poter tal-istat, ħakkiem, Roman,
jgħidulu inti sultan. Imma tnejn qed jgħidulu biex jinżel minn hemm, biex jisalva lilu nnifsu. Anke fuq rasu, il-kundanna kienet dan huwa s-sultan tal-Lut. Bniedem imsallab, it-turufnat, eri, bħalma qal il-Papa dal-għodu fl-omelija stupenda li għamel f'San Pietru, la kellu mant ta' re għax kien eri, il-kuruna tiegħu kienet tax-xewk, tawħ qasba minn flok ix-xettru u qatluh. Wieħed mill-ħatjin beda jgħajru, għandu l-istess kundanna imma għandu l-enerġija jgħajjar lil sieħbu kundannat. Int m'intix il-Messija, salva lilek innifsek u lilna. Jekk jogħġbok tinżilx waħdek, ninżlu aħna miegħek ukoll minn fuq is-salib. Imem ukoll il-kriminal ieħor. Anqas minn Alla int ma tibża, int li qiegħed taħt l-istess kundanna. Tagħna hija ġusta tassew, għax qegħdin nieħdu li ħaqna ta' kull ma għamilna. Imma dan ma għamel xejn ħażin. U li kkundannat isir l-imħallef ġust ta' Ġesu. Dan ir-raġel ikkundannat mal-mulej jesprimi il-ġudizzju rett. Dan ma għamel xejn ħażin. U b'umiltà kbira jfakkarni anke fil-Pubblikan li jsemmi Ġesu fil-parabola biex jurina minnu ġustifikat verament, jammetti li l-kundanna tiegħu kienet ġusta. Tagħna hija ġusta tassew jgħid, għax qegħdin nieħdu li ħaqna ta' kull ma għamilna. Imma dan ma għamel xejn ħażin. U din l-istorja tal-aħħar 3 tentazzjoni ta' Ġesu tispiċċa b'att ta' fidi kbira. U dan li kkundannat li jsir l-imħallef ġust li jgħid il-verità, idur lejn il-mulej u la jgħidlu Messija u la jgħidlu Sultan, jsejjaħlu bismu Ġesu li tfisser Alla jsalva. Ġesu, ftakar fija meta tidħol fis-saltna tiegħek. U allura dan l-imħallef issa isir ukoll mhux biss l-avukat imma x-xandar tal-mulej. Għaliex minn fuq is-salib tiegħu u jħares li Ġesu kroċefiss jiddikjara li Ġesu għandu saltna. U jiddikjara wkoll li jixtieq li jiftakar fih. Il-Papa dal-għodu tkellem fuq il-memorja ta' Alla. Il-memorja li tinsa id-dnub u l-unika ħaġa li tiftakar huwa min inti, min jien. Għal Alla mhux importanti x'għamilt, għax dak jitħassar id-dnub tiegħek, imma huwa importanti inti. Dak li jiftakar Alla, min int, min xi xaddejt, min forsi ġalek
tkun dajjef. Għax aħna ħafna drabi aħna kapaċi nifmu l-nfusna. Aħseb wara nifmu x'ġara minn għalina. Ftakar fija. Għamel sew ma qallux ftakar x'għamilt jew ftakar li ddefendejtek. Ovvjament ma qallux ftakar fil-ħmerijiet li għamilt li wasluni hawn. Qallu sew, ftakar fija. Għax il-mulej mhux accountant bir-rispett kollu lejn il-kategorija, neċessarja li joqgħod jgħid mela plus u minus jaħasra għal sekli sħaħ aħna. Ippruvajna nikkontrollaw il-grazzja. Niftħu l-leġer u ngħidu da plus u da minus. Ftakar fija. Meta tidħol fis-saltna tiegħek. U Ġesu x'jgħidlu? Tassew ngħidlek, illum tkun fil-ġenna miegħi. Xi darba tkunu Londra morru il-Victoria and Albert Museum, ħanamel naqra riklam. Għax anke dil-quddiża bit-treqejiet tal-prodotti għajdula bir-riklam. Xi darba morru l-Victoria and Albert Museum, dħul b'xejn. U morru fitxu is-sezzjoni fejn hemm l-arti Taljana tar-Rinaxximent, qed ngħidu ta' 700 sena ilu, 1300s. Hemm sala mhix insomma kbira daqs il-katedrala għax hemmhekk kollox enormi. U hemm bust ta' Ġesu. U Ġesu x'inhu jagħmel? Dan il-bust tat-terrakotta tal-1200 anzi minn Firenze. Ġesu ideh qegħdin jiftħu beraħ il-kustat tiegħu minn fut. Jiftħu beraħ. Jiena meta mort inżur il-morda dal-aħħar u mbagħad kelli nofstanar għalija hekk u mort u niltaqa' ma' din l-iskultura u laqtitni. U qed tara Ġesu li bideh stess jiftaħ il-ġerħa tal-kustat tiegħu. Għax dak huwa l-bieb tal-ħniena li ma jingħalaq qatt. Il-qalb ħanina ta' Ġesu li aħna naraw minn dak il-bieb il-kustat minn fut tiegħu. Hija dejjem lesta li tilqana il-qalb ta' ħlewwa u ta' umiltà għaliex dak il-bieb ma jingħalaq qatt. L-idejn ippjagati ta' Ġesu anzi jwessu il-kustat trafitt tiegħu, il-kustat minn fut tiegħu biex aħna il-kol kemm aħna nitlu minn dak il-bieb tal-ħniena. U fl-impenji ta' dioċeżi aħna u niltaqgħu tradizzjonalment fi Kristu Re. Il-bieb tal-qalb tagħna jrid ikun miftuħ għal kulħadd, anke meta dan ifisser skumdità. Anke meta dan ifisser li l-memorja tiegħi iżjed milli tiftakar għandha bżonn tinsa. Kemm hemm bżonn aħna naħfru lil xulxin billi niftakru fil-persuna u ninsew dak kollu li jweġġana, dak kollu li fixkilna. Naf li diffiċli. Imma meta inti tiltaqa' ma' xi ħadd li kiddek, ftakar
fil-kelma tal-ħallil it-tajjeb li l-Ġesu ma qallux ftakar x'għamilt Sinjur, qallu ftakar fija, ftakar fija. Nirringrazzjaw il-mulej ta' dan id-don li tagħna permezz tal-Papa Franġisku din is-sena li fakritna f'dak li hu tassew essenzjali. Aħna rċivejna ħafna ħniena u allura għandna stedina biex inħobbu ħafna. It-talba tiegħi għalina bħala poplu ta' din id-djoċeżi hija li meta nieqfu u nħarsu lejn Ġesu kroċifiss ma jkunx bil-biża' jew għax intimidati jew indifferenti, imma l-ħarsa tagħna fuqu tkun ħarsa li timpenjana biex nagħmlu bħalu għani fil-ħniena u liben tal-missier li huwa r-ras tal-ġisem li hu l-Knisja u li hu l-bidu il-kbir li qam mill-imwiet sabiex ikunu l-ewwel f'kollox. Bih Ġesu Kristu Alla jerġa' jħabbeb kollox miegħu bid-demm tiegħu imxerred fuq is-salib. U hekk iġib is-sliem permezz tiegħu fis-sema u fl-art. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U għal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bagħta taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u jgħad fuq il-lemin tal-missier. U għandu jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum mweġġa flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fom il-profeti. U fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda l-mafra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Nitolbuk mulej bl-umiltà kbira li tilqa' t-talb tagħna aħna bnedmin dgħajfin midjunin mal-ħnina tiegħek. Nitolbu għall-Knisja Kattolika komplejna fil-missjoni tagħha li tkabbar is-saltna tiegħek ta' mħabba fost il-bnedmin kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Sultan Mallem tagħna, illum feluq is-sena tal-ħniena ninaqdu mal-ġnus Magħquda fit-tifkira ta' jum it-tfal. Ejna nagħlmu l-tfal jgħajru l-ħniena tiegħek
u nurhom bl-imġiba tagħna magħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għalina l-koll. Għallimna ma nabbużawx mill-imħabba bla limiti tiegħek, imma nħobbuk bħala l-uniku sultan majestus u għażiż tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-eżiż tagħna li ġew ħdejk biex illum jisimgħuk tgħidilhom illum tkun miegħi fil-ġenna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejju nsellmu lil Marija il-ħnina. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Nitolbuk mulej tilqa' talb tagħna. U tatina qalb kbira bħalma jitijak li bija narfu li inti tħobna u nħobbu lil xulxin bi Kristu Sidna.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Se nofrulek mulej is-sagrifiċċju li bih ibnek reġa' ħabbeb lil bnedmin miegħek. Fiċ-ċokontana nitolbuk biex l-istess ibnek jagħti lill-ġnus kollha il-grazzja tal-għaqda u slim u li għajxu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira tassew mulej missier Addis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi ta' salvazzjoni tagħna, li dejjem u kullimkien inroddu lek ħajr. Inti konsagrajt lill-ibnek il-waħdini Ġesu Kristu sirna, assis għal dejjem u sultan tal-ħolqien kollu, biex itemm il-misteru tal-fidwa tal-bnedmin, billi offri lilu nnifsu fuq l-artal tas-salib bħala vittma safja u taslim. U wara li jkun ġab il-ħlejjaq kollha taħt il-ħakma tiegħu, jagħti lilek is-saltna fuq kollox u għal dejjem. Saltna ta' verità u ħajja, saltna ta' qdusija u grazzja, saltna ta' ġustizzja, imħabba u slim. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, maqtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek, untennu lek bla eda. Addis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Addes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm
ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex min rajħ ibati, ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġarat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nrodulek ħajra xogħbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħudna irqadu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-daw tas-seb tiegħek. Ħinna lilna l-koll nitolbuk, għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qadisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħu Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna
għal ma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba ħlina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Eccellenza. Il-paċi mija. Paċi mija. Dan hu l-ħaruf tal-Alla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid biss kelma waħda u ruħi tkun infejja.
nitolbu. Tarbinna mulej blikel tal-ħajja ta' dejjem, nitolbuk li bħalma u ta' ġieħ kbir tagħna, li nħarsu l-ordnijiet ta' Kristu, is-Sultan tal-ħolqien kollu, dejjem fis-saltna tiegħu tas-sema u li għajxu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Ħut jeżis, ejjew nroddu ħajr bil-ferħ lill-Alla missier Sidna Ġesu Kristu, għaliex matul din is-sena ta' grazzja u xerret fuqna kull barka tas-sema f'Ġesu Kristu. Watana dan iż-żmien prezzjuż ta' ħniena u konverżjoni. Ejjew nuru r-rat ta' ħajr u l-ferħ tagħna bi kliem omna il-Verġni Marija. Aħna nannu l-ħnina tal-mulej għal kull nisel, ejjew nitolbuh biex ixerret bħan-nida l-istess ħnina fuq id-dinja kollha. Magnificat. Genies dimentibus eius. Dispersit superbos mente cordis sui, posuit potentes de sede, et exaltavit humiles, exurientes in plebit bonis, et divitas dimisit in anes. Et Israel puerum sum, recordatus misericordiae suae, sicut locutus est patres nostros, Abraham et semini eius in saecula. Gloria Patri Filio et Spiritui Sancto. Et principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen.
baxxu raskom biex tirċievu l-barka. Iqaf mulej mal-qaddeja tiegħek u xerred dejjem tjubitek fuq kull min jitolbok. Ġeddet u ħares kull ma joġob lilek f'dawk li bġieħ tagħhom jarfuk bħala raj u mexxej bi Kristu Sidna. U l-barka ta' Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu tinżel fuqkom u tibqa' magħkom dejjem. Missa est.